U stmat li sa tmiem din is-sena l-ekonomija Maltija se tara dħul dirett ta' 80 miljun euro mill-industrija tal-films. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis waqt l-ewwel laqgħa mis-sessjonijiet gvern li jisma'. Fl-2014 minn dawk il-5 miljuni biex xogħol li għamilna tlajna l-29 miljun injezzjoni diretta ta' flus fl-ekonomija tagħna. Din is-sena nista' nħabbar illi sal-lum diġà qbiżna it-total tas-sena l-oħra. Ġifieri qbiżna t-total ta' 29 miljun diġà f'Ġunju u qed inħarsu li nġibu madwar 80 miljun dirett fl-ekonomija u qed inkun konservattiv dak li qed. Żied kif bilan li pajjiżna joffri iktar faċilitajiet sas-sena d-dieħla se jkun hemm proċess kompetittiv biex tkun żviluppata l-faċilità tar-Rinella. Dwar l-ermal tal-Ministru qal li hemm bosta sfidi u għalhekk il-Gvern se jara li jittieħdu d-deċiżjonijiet meħtieġa. Deċiżjonijiet li forsi ma jogħġbux lil kulħadd iżda huma għall-ġid tal-kumpanija. Zammit Lewis tkellem dwar ir-riżultati miksuba f'bosta oqsma, fosthom fil-Malta Air Traffic Services, kumpanija li kienet tagħmel it-telf u issa qed tagħmel il-qlieħ. Il-Ministru seta' jisma' wkoll is-suġġerimenti tal-pubbliku fosthom tal-ekonomista John Azzoppa-Ardivella li ta' suġġeriment dwar niċeġ turistiċi ġodda f'Għawdex. Ħanitkellmu daqsxejn fuq Għawdex. Dak li jsir ta' ċenċ, dak li qed isir ta' ċenċ jista' jsir f'postijiet oħra f'Għawdex. Għawdex jista' jkun hemm wine tourism. Iħtieġa ta' iktar indafa madwar il-pajjiż ukoll kienet fost is-suġġetti mqajma mill-udjenza. Il-bajja tal-Balluta. Hemm xi ħsieb li tibqa' titnaddaf aktar ta' spiss u hemm xi ħsieb ukoll li tikber il-bajja bir-ramel bħalma ġew imkabra bajjiet oħrajn. Hawn il-Ministru Zammit Lewis qal li qed issir ħidma mal-Ministeru għall-Infrastruttura biex l-indafa tkun priorità fix-xhur tas-sajf. Żied jgħid li minħabba l-influss kbir ta' turisti il-bajjiet qed ikunu mimlija u għalhekk se ssir ħidma biex tiżdied l-aċċessibilità f'numru ta' bajjiet.